Pajjiżna madwar 13% tal-Maltin u l-Għawdxin ibatu mill-kundizzjoni tad-dijabete, kundizzjoni magħrufa bħala silent killer. Fost dawn numru ta' tfal li ta' kuljum ikollhom jittaqbu mal-4 darbiet kuljum biex jieħdu l-insulina kawża tal-kundizzjoni tad-dijabete. Dan ħareġ minn seminar li sar mill-Assoċjazzjoni għad-Dijabete Maltija brabta ma' jum id-dijabete bit-tema din is-sena tkun id-dijabete u l-familja. Waqt is-seminar tkellmu diversi persuni u professjonisti f'dan il-qasam jespremew l-importanza li jiżdied l-għarfien fuq din il-kundizzjoni. Biex jispjegalna aħjar Net News kellem mal-President tal-Assoċjazzjoni Chris Delicata. Fejn aħna nħeġġu l-pubbliku biex jieħu l-ewwel pass biex jiġi jiċċekkja għandux id-dijabete jew le. Li jkollok id-dijabete mhux l-aħħar tad-dinja, imma importanti li jekk toħroġ li għandek din il-kondizzjoni tibda minnu fih biex tieħu trattament u tkun tista' tgħix ħajja normali. Din il-kundizzjoni hija piż li wieħed ikollu jġor miegħu ta' kuljum u twassal mhux biss għal diversi problemi għall-istess pazjenti, iżda saħansitra għal dawk ta' madwarhom. Matul is-seminar li kellu l-għan li jitqajjem iżjed għarfien fuq id-dijabete, sar appell biex wieħed jieħu l-kura kollha meħtieġa u jiġu mejjuna qraba ta' dawk li għaddejjin minn din l-esperjenza biex jagħtuhom is-sapport li għandhom bżonn. Chris Delicata kompla jħeġġeġ biex iktar nies jieħdu l-għajnuna meħtieġa mill-ewwel. Hemm naqra stigma fis-soċjetà Maltija fejn persuna ma jkunx irid jersaq lejla da biex ma jurux li għandu l-kondizzjoni. U għana kemm jista' jkun nippruvaw ninkoraġixxu dan nies li m'hemm nebda mistħija li inti għandek din kondizzjoni hemm ħafna aktar kondizzjonijiet. Allura dejjem inħeġġu u nippruvaw nagħmlu attivitajiet varji biex inresqu in-nies lejna. Min-naħa l-oħra l-għajnuna morali mhux biżżejjed hekk kif dawn il-familji jkollhom spejjeż kbar. B'hekk sar appell lill-awtoritajiet konċernati biex il-kura ssir affordabbli. Sar appell ukoll biex jingħataw b'xejn il-blood glucose monitoring devices biex jittaffu ftit mill-problemi u spejjeż ta' dawk li jsofru mid-dijabete.